Dik li kellha tkun serata ta' ċelebrazzjoni spiċċat f'lejla traġika għal dawk kollha li kienu qed jattendu festin li kien qed isir f'Ħalfar. Dan hekk kif mara ta' 80 sena residenti ħalaxa tilfet ħajjitha meta spiċċat inqabdet taħt xarabank li kien għadu kemm wasal fil-post fejn kien qed isir dan il-festin. Bl-inċident iseħħ għal ħabta tas-27 tal-ġimgħa filgħaxija barra s-sala f'Ħalfar. Fl-istess inċident indarbu wkoll żewġ nies oħra. Immedjatament kif seħħ l-inċident il-pulizija marru fil-post u minn sħarriġ preliminari li sar irriżulta li l-anzjana kienet intlaqtet minn xarabank tal-għamla Iveco li l-istess mara kienet niżla minnha. Il-vettura kienet misjuqa minn raġel ta' 52 sena residenti ħalaxa. L-anzjana kienet sejra għal attività Villa Blanche organizzata mill-MP David Casa meta l xi raġuni intlaqtet minn dan il-coach. Fil-post maru numru ta' ħaddiema ta' salvataġġ kif ukoll ħaddiema tal-emerġenza sabiex jassistu lil vittmi. Iż-żewġ persuni li weġġew huma mara ta' 64 sena u oħra ta' 63 sena, it-tnejn residenti ħaltarxin li wkoll kienu neżlin mill-istess coach u ma ttieħdu l-isptar Mater Dei permezz ta' ambulanza. Aktar tard il-mara ta' 63 sena ġiet iċċertifikata li sofrit ġrieħi gravi fil-waqt li l-mara l-oħra weġġet ħafif. Ix-xufier ma sofra ebda ġrieħi. Intant fuq il-medja soċjali l-MP David Casa qal li kien totalment maħsud b'din it-traċedja fil-waqt li joffra l-kondoljanzi sinċira tiegħu lill-familja tal-vittma. David Casa mal-ewwel ħadd deċiżjoni li l-avveniment jitħassar. Il-Maġistrat tal-Għasa Nadine Lija kienet informata bil-każ u ħatret inkjesta fil-waqt l-investigazzjoni tal-Pulizija għadhom għaddejjin.